Il-qorti tal-appelli preseduta mill-Primi Mħallef Market Kuti u l-imħallfin Robert Manġon u Grazia Merċieqa ċaħdet l-appell tal-kumpanija Vassallo Builders kontra deċiżjoni li l-kuntratt ta' trasformazzjoni tal-impjant tar-riċiklaġġ ta' Sant'Antin Park jingħata lill-kumpanija Bonnici Brothers. F'Jannar il-Bord ta' Reviżjoni dwar il-kuntratti pubbliċi ċaħat l-appell ta' Vassallo Builders ħassab li l-kontratturi naqsu milli jippreżentaw dokumenti kollha mitluba fis-sejħa l-offerti. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti tal-appell ċaħdet it-talbiet kollha għax fost oħrajn innota li minkejja li l-kumpanija kellha jumien sħaħ li matulhom seta' tivverifika jekk id-dokumenti tellawx fis-sistema naqset milli tagħmel dan. Għalet il-kumpanija ma ħalit l-ebda għażla oħra fidejn il-Kumitat tal-Evalwazzjoni għajr li jiskwalifika l-offerta tagħha. B'reazzjoni Wasteserv laqgħet id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell u qalet li issa l-proġett tal-park jista' jkompli. Qalet li dan il-proġett se jwassal biex kważi 24,000 metru kwadru ta' art se jitraddu lil pubbliku bħala l-aktar proġett ta' ħdura li qatt sar minna wara l-eluq tal-impjant f'Diċembru tal-2022. Stqarrija tal-Wasteserv ikkwotat li l-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Richard Bilokka jgħid li d-deċiżjoni hija pass importanti l qudiem għal proġett wara d-dewmien twil ikkawżat minn proċeduri legali. Żied jgħid il-permessi kollha għall-iżvilupp jinsabu diġà fidejn il-Wasteserv u xogħol se jibda malli jiġi firmat il-kuntratt fil-jiem li ġejjin. Iż-żona industrijali se tinbidel f'park b'siġar maturi u arbuxelli badira artifiċjali fiċ-ċentru biex tiġbed il-biodiversità u toħloq atmosfera kalma għall-viżitaturi. Il-proġett jinkludi wkoll tliet ġibjuni għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti u parkeġġ ta' tliet solari taħt l-art.